Mad-daq tal-fanfarra mill-membri tal-Korp tal-Pulizija, l-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca inawgurat il-binja l-ġdida tal-Parlament bi kxif ta' plakka kommemorattiva fil-fojer tal-bini tal-Parlament fid-daħla tal-Belt. L-inawgurazzjoni uffiċjali tal-Parlament il-ġdid saret wara diskorsi tal-okkażjoni mill-President tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia u l-President ta' Malta. Il-Parlament il-ġdid tbierek mill-Arċisqof Charles J. Scicluna. Quddiem l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż gwardja tal-Korp tal-Pulizija għaddiet il-muftieħ tas-sala tal-Parlament lill-President tal-Kamra tad-Deputati bħala sinjal li l-Korp tal-Pulizija qed jassumi r-responsabbiltà tas-sigurtà tal-binja tal-Parlament. Fost il-mistiedna distinti kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, membri miż-żewġ naħat tal-Kamra, l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi li wellet il-viżjoni tal-Parlament il-ġdid fid-daħla tal-Belt, ex-membri parlamentari u l-perit Antonio Belvedere, issieħeb fin-negozju tal-perit Renzo Piano. Il-moħħ ta' din l-ikona fid-daħla ewlenija tal-Belt Kapitali, il-perit ta' fama mondjali Renzo Piano ma kienx preżenti għaċ-ċeremonja tal-inawgurazzjoni. L-Speaker ikkonferma li Piano kien mistieden iżda kien impenjat fuq xogħol fl-Istati Uniti. Kien rapportat li Piano rċieva l-istedina tard. Piano mistenni jżur il-binja tal-Parlament aktar il-qoddim. Wara ċ-ċeremonja tal-inawgurazzjoni l-Speaker Angelo Farrugia akkumpanja lil dawk preżenti lejn is-sala l-ġdida tal-Kamra tad-Deputati fejn ukoll segwew mill-Strangers Gallery l-ewwel seduta parlamentari fil-binja l-ġdida. Qabel l-inawgurazzjoni tal-Parlament il-ġdid saret ċeremonja oħra simbolika fil-Palazz tal-President fejn għal dawn l-aħħar 94 sena il-Palazz serva lill-Parlament Malti sa mill-1921. Fil-Palazz Gwardja tal-Forzi Armati ta' Malta għaddiet il-muftieħ tas-sala tal-Parlament lill-Gwardja tal-Korp tal-Pulizija bħala sinjal ta' trasferiment tar-responsabbiltà għas-sigurtà tal-binja l-ġdida fejn se jibda jitlaqqa l-Parlament fid-daħla tal-Belt. Din iċ-ċeremonja simbolika saret wara li l-membri parlamentari ltaqgħu quddiem il-bib prinċipali tas-sala tal-Kamra tad-Deputati fil-Palazz fejn iltaqa' l-Parlament bejn l-1976 u l-2015. Hawnhekk spikka handbag li ħadet magħha d-deputat Laburista Marlene Farrugia basket mimli fjuri u bil-kitba fil-Parlament jeħtieġ li jikbru l-fjuri. Il-Whip Laburista Godfrey Farrugia ukoll mexa bi fjura fidu. L-Speaker Angelo Farrugia ngħaqad mal-membri parlamentari u flimkien imxew lejn l-entratura prinċipali tal-Palazz billi għaddew minn quddiem is-sala tal-Arazzi fejn iltaqa' l-Parlament bejn l-1921 u l-1976. L-Speaker Angelo Farrugia flimkien mal-membri parlamentari assistew għaċ-ċeremonja simbolika fl-entratura tal-Palazz u wara il-Gwardja tal-Unur u l-Banda tal-Korp tal-Pulizija ta' Malta telqu minn Pjazza San Giorgio l quddiem il-binja l-ġdida tal-Parlament. Il-President tal-Kamra tad-Deputati flimkien mal-membri parlamentari imxew tul triq ir-Repubblika lejn il-binja l-ġdida tal-Parlament fejn saret preżentazzjoni tal-binja mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li f'idejha kien l-implementazzjoni tal-proġett ta' Renzo Piano lill-President tal-Kamra tad-Deputati.